Il-Bank Pilatus li sema fl-allegazzjonijiet ta' Daphne Caruana Galizia u l-Partit Nazzjonalista wkoll għamel dikjerazzjoni dwaru ippubblika stqarrija ċara kristall fejn ċaħat kull allegazzjoni li saret. Intqal li għalkemm bħal kull bank jirrispetta l-konfidenzjalità u ma jidħolx f'dibattitu pubbliku ma jistax iħalli l-isem tal-bank u taċ-ċermen tiegħu jittapnu. Kien għalhekk li kellhom iwieġbu biex jiddeterminaw ċerti fatti u jiġħdu dawk li deskrivew bħala fatti inkorretti u bla bażi. Il-bank qal li ħadd minn Hernville, Tilgate u Egrant il-kumpaniji li jissemmew m'għandhom kontijiet fil-Bank Pilatus u li l-bank qatt ma kellux jaqsam ma' dawn il-kumpaniji. Kien iċċarat li m'għaddewx flus minnu lejn kontijiet fil-bank tagħhom minn xi kontijiet irreġistrati f'isem dawn it-tliet kumpaniji. Il-bank qal ukoll li m'għandu ebda dokumentazzjoni li hi jew iġġib l-isem jew il-firma ta' Dr. Joseph Muscat, Michelle Muscat jew membri tal-familja tiegħu. Intqal ukoll li ebda membru tal-familja Muscat mu jew kien klient ta' dan il-bank. Fil-waqt li saru wkoll ċaħdiet oħra, il-bank irrefera l-filmat imxandar fuq net television meta ċ-chairman kien ħireġ mill-bank u qal li dwaru saru kummenti spekulattivi u mhux fondati. Iċ-chairman spjega li kien għadu kif wasal lura minn Washington DC fejn huwa bbażat għax kellu laqgħa tal-bord il-ġimgħa wara nofsinhar. Fisser kif daħal bil-bagalja personali tiegħu u ħareġ lura biha għax kien għadu ġej mis-safar. Intqal li dan huwa fatt li jista' jiġi verifikat mill-filmat ta' CCTV u li ċ-chairman daħal u ħareġ bl-istess affarijiet. Sansitra intqal li suġġeriment li kien hemm xi dokumenti li tneħħew mill-bini tal-bank huwa fittizju u tawiċċ tal-fatti. Il-bank għamilha ċara li se jikkopera mal-maġistrat inkwirenti li qed jinvestiga wara talba tal-Prim Ministru. Fil-fatt l-investigazzjoni bditu lil-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa u komplet il-ġimgħa filgħodu.